Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech spjega li 63% tal-manifest elettorali li bih il-Partit Laburista tela fil-Gvern diġà twettaq. Fil-Parlament fisser kif il-Gvern ittraduċa l-proposti f'miżuri u proġetti fil-budget li se jħalli iktar flus fil-bwiet tan-nies u jinċentiva x-xogħol. Huwa ikkritika lil kap tal-Oppożizzjoni għal mod kif għamel il-kritika tiegħu għall-budget. Qal li l-Oppożizzjoni kienet tkun ħafna aktar kredibbli kieku sabet żewġ proposti u tat kredtu għalihom lill-Gvern, minflok ma qalu li dak kollu li sar kien grazzi għall-Gvern preċedenti. Il-Kamra kien jistħoq stil aktar kostruttiv, sostna Grech. Id-Deputat Prim Ministru Grech tkellem ukoll dwar il-pjan ta' investiment biex jinħolqu l-impjiegi fl-Unjoni Ewropea u qal li Malta se tieħu 63 miljun euro minn dan il-fond. Fisser kif il-Gvern diġà għandu lista ta' proġetti potenzjali fosthom il-breakwater ta' Marsamxett u proġetti dwar it-trasport. Żied ukoll li l-kisbiet ekonomiċi tal-Gvern din is-sena ixejnu kull kritika li saret mill-Oppożizzjoni li s-sena li għaddiet qalet li hemm numru ta' botots ħomor u l-Gvern Laburista ma kienx jaf fejn sejjer. Temm jgħid li l-indikaturi juru ekonomija b'saħħitha u vibranti kollha sinjal ta' enerġija ġdida. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg qal li meta nbidel il-Gvern Malta kienet friskju li titlef 200 miljun euro u l-Gvern bidel id-direzzjoni. Huwa rrefera għal Coast Road u qal li t-tender ħarġet fi frar tal-2013 għal 83 miljun euro, meta l-Gvern preċedenti kien jaf li kellu biss 50 miljun euro għaliha. Huwa assigura li Malta ma tilfitx fondi minn dan il-proġett wara li saret korrezzjoni finanzjarja u qal li hemm 11 miljun li se jintefqu għall-edukazzjoni u l-ambjent. Meta kompla jitkellem dwar fondi Ewropej, is-Segretarju Parlamentari Borg qal li fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern se jħabbar skema ta' għotjiet għall-intrapriżi żgħar. Spjega wkoll li qed issir ħidma sfiqa dwar il-Presidenza ta' Malta tal-Unjoni Ewropea.